Davis Manġa ġie sospiż minn coach tat-tim nazzjonali Malti tal-futbol. Dan ikkomunikatu l-Assoċjazzjoni Maltija tal-Futbol MFA wara li daħlura rapporti dwar allegat ksur tar-regoli tal-assoċjazzjoni għal partita tat-tim nazzjonali Malti kontra l-Iżrael ħajtmum tat-tim nazzjonali Malti l-assistant coach Davide Mazzotta. Sorsi qalu li plejer tat-tim nazzjonali Malti qiegħed jallega li l-coach iffastidjah sesswalment u li l-pulizija qed tinvestiga recording dwar din l-allegazzjoni. L-MFA qalet li Davis Manġa qed jikkopera bisħieħ biex jiġu stabbiliti l-fatti u sakemm il-passi li jmiss jiġu diskussi fil-miftuħ u bit-trasparenza mal-awtoritajiet rilevanti mhux se tikkummenta dwar il-każ. Davis Manġa ilu fit-tmexxija tat-tim nazzjonali Malti għal dawn l-aħħar 3 snin u l-kantratt tiegħu huwa validu sas-sena d-dieħla. Din mhux l-ewwel akkuża x-xorta tagħha kontra l-coach Taljan li għandu 47 sena b'akkużi simili meta kien coach ta' tim fir-Rumanija u meta serva bħala coach f'Ascoli. Fiż-żewġ okkażjonijiet Manġa ma tkeċċiex iżda telaq minn jeddu.